ma il-mizzi, li biftitlini bil-laqes u ftit inkoraġġament daħlet id-dinja tal-arti. Sejrin nżuru wkoll il-Knisja ta' Vittorja fil-Belt Valletta. Kien Jean Palizzoda Valletta, Gran Mastru Sovran Militari ta' Malta, li bħala ringrazzjament għar-rebħa fuq l-invażuri Ottomani fl-1565 orda din il-Knisja ddedikata lill-Madonna. Skont it-tradizzjoni jingħad li l-ewwel ġebla tal-Belt hi viċin ħafna ta' din il-Knisja. U din il-ġawra ta' Knisja bis-saħħa ta' din l-art ħelwa qiegħed isir xogħol ta' konservazzjoni u restawr. L-artista ġew il-Mizzi bdiet biftitlini u blaqxej inkoraġġament li jimxi taktar iquddiem fl-arti. Ġewwen termini huwa importanti li mhux biss dak li taf, imma trid tistudja l-arti b'mod akademiku biex dejjem issib u tfittex il-linja artistika tiegħek. L-ewwel inkoraġġiment li kelli tal-arti kien mid-dar, għax il-mami jekk eżempju kont impinġi kienet tagħmel ħafna fast iżoġoba u nagħmel linji kont jew nagħmel numbers dar. Però mbagħad l-ewwel li niftakar vera ċar il-tiċer tal-Ginden Sismi Kallef kont imur l-iskola primarja ta' bil-Kilkara kienet ta' nampinġu ġiex l-anġasiet u bil-kemma elle għall-anġas u jiena kont baħthom kont qatt attenta ħafna li l-kulur ma noħroġx mill-linja u waħleti li mal-ħajt u għalija dik kienet inkoraġġiment kbir għax mela meta kont nidħol fil-għodu għall-iskola Ginden u m'għandix lessons konna nilagħbu huma konna ra hemm u dik tiegħi li kamelta jien. Allura kienet naħseb l-ewwel minn hemm kont naf l-ewwel push imbuttatura lija biex nibda fil-biċċa xogħol. Però mbagħad il-ħajja żvolġet li mbagħad iktar tfajt l-attenzjoni tiegħi fuq l-istudio. Però mbagħad bdejt nistudja aktar bis-serjetà li mort korsi għand diversi artisti. Għamilt kors l-MCAS fuq l-arti, bdejt nixtri kodba fejn bdejt naqra fuq l-arti u ċertu tekniki u għek, għamilt ħattak tal-bisserja ta' għabda din mod. Nizu tal-jambot akademiku dejjem jgħinek tal-jem il-sujġet, b'aktar mod ġenwin. Tajja li tmur titgħallem l-arti hemm diversi nies jekk titgħallem, għax dik tgħinek titgħallem it-teknika ta' ħafna nies. Mbagħad fl-aħħar tapplika tiegħek. Għax inti jekk titgħallem għan xi ħadd kif nemmen jiena, inti ħassir kif inhu jien jew kif inhu hu. Inti trid toħroġ fl-aħħar mill-aħħar l-istil tiegħek li għandek ġo fik allura inti titgħallem kif suppost it-tekniki differenti tapplika u mbagħad li jaqbillek għalik u toħroġ l-istil tiegħek. Bħala biex titgħallem mod akkademiku mbagħad titgħallem anke kif titħalla tiż-żebba għax inti tista' tipprova mal-mod li titgħallem ma kif suppost dejjem aktar aħjar. Għax titgħallem iktar l-oġġett kif suppost plus li tara kif kienu jagħmlu fl-antik bħal Michelangelo, Leonardo dawk l-antiki ta' qabel, il-masters ta' qabel, kien tara anke huma kif kienu jaħdmu u tista' tapplika u tapprezza anke il-wej ta' kif kienu jpinġu li kien iktar komplikat. Minnum, għax għaskellhom żebba lesta, huma kienu anki żebba jkrew huma minn trab, allura tasallem anki dik. Fil-kwadri tagħha ġewwel Mizzi tħobb toħroġ l-emozzjoni minn quċċuq u figuri oħra tal-bniedem u sama s-sittra minn tal-annimali. Bħala jiena nħobb inbinġi ħafna l-quċċuq, speċjalment tat-tfal, għax dawk ikunu espressivi ħafna jagħmlu ċertu mossi li jekk tikkapċarjhom u tpinġihom verej jiġu żmien. Tfinġi figuri wkoll għax il-ġisem tal-bniedem hu pjaċir noħroġ is-sensualità u żbuħija tal-ġisem tal-bniedem li hija perfetta hija, ġifieri kull tip ta' bniedem. Bħala mbagħad inhu pjaċir li timpinġi bniedem għax għandu l-emozzjoni, speċjalment fil-wiċċ tara emozzjoni, anke l-mod ta' il-mod kif tpoġġi l-ġisem. Ukoll tħoss l-emozzjoni, ġifieri għalija dik hija importanti li nara emozzjoni fl-għajnejn, jew tara tbissima jew tara dieqa, dik hija sabiħa. Li jimpinġi wkoll jimpinġi ġieli siġar u ġieli fjuri għax hija xi ħaġa ħajja u anke annimali għax hija xi ħaġa ħajja wkoll u tara jekk hemm annimal pinġej tigra fija tista' toħroġ il-kuraġġ tagħha, tista' toħroġ jekk hix irrabjata, jekk hix ġifieri għandek fejn tiftaħ bħala emozzjoni. Il-medium tal-laqes li joħroġ id-dettall u ż-żebgħa taż-żejt huma preferuti ma' din l-artista,
fej dan tal-aħħar jaħdem perfett mal-karattru tagħha. Bħala midju nilġob mill-lapes. Il-lapes u żdejt l-aktar, il-lapes għaliex joħroġ ħafna dettalji ta' mel-wiċċ toħroġ sa' kull tikmixa li jista' jkun hemm l-għajnejja jgħid jista' toħroġ id-dettall kollu anke x-xar biex tinġi x-xar. Toħroġ xara xara ġifieri dik vera napprezza u nkun irrida hija importanti li tkun fil-pittura miegħi. Bħala żejt imbagħad tiġob nil-fatt li jdu ma jinġef. Għax minħabba li jiena persuna kultiva ħafna u nkun inbiddel li llum nixtieq nagħmel hekk u mbagħad għadha nbiddilha probabbli allura żdejt kun għadu ma nixefx, allura għadha mmur bil-kalma kollha nkun issa nerġa' nbiddel u żdejt jgħinni. Allura hu jimxi tajjeb man-natura tiegħi għax jgħin inbiddel huma versatili ħafna u flessibbli. Il-fotografija hija wkoll għalba, forsi għax hija aktar immedjata. Inħobb ukoll il-fotografija, għax għalija l-fotografija hija mezz ta' kifu pittura immedjata. Inti qed tara xena jew qed tara xi ħaġa jew qed tara emozzjoni ta' wiċċ li tkun sekonda li taqbadha. U permezz tal-kamera tkun tista' tieħu dik l-imiġġ u żomma ġifieri li ġieli bil-pittura ma ġifix għax jekk inti qed tieħu eżempju ta' tfali ċaqalqu ħafna biex tinġi portrej tagħhom hija diffiċli biex joqogħdulek sa tgħin hemmhekk ma jċaqalqux, sa tgħin ngħidlek ftit għax ġieli intom aktar. Allura ritratt huwa aktar immedjat u tieħu dak il-mument ta' xi mossa li jagħmlu jew xi ħaġa. Jiġri anke ċertu momenti bħal sunset u waqt li tkun niżla x-xemx jew tilha x-xemx, il-kuluri jinbidlu ħafna. Sakemm kont pinġija xorta tempo jinbidlu l-kuluri, jiġri għalija ritratt imbagħad hu ideali għalhekk hemm huwa ħafna fotografija. Meta wara ġurnata xogħol tidħol fl-istudio tagħha, fuq il-kwadru x'aktar x'toħroġ u tirrifletti l-bordata tal-ġurnata. Bħala xogħol tiegħi fil-qogħod huwa f'uffiċċju, allura hija xi ħaġa aktar ritmika u aktar organizzata. Ikolli ġen imbagħad sakemm nasal id-dar nkun nista' nfinġi għax nipprova nfinġi ftit kuljum. Għalija dak huwa l-mod kif nirrilassa wkoll mhu wara ġurnata u xorta toġobni li għax li jiena fil-qogħod nagħmel xi ħaġa differenti għax jiena mbagħad hekk ukoll l-enerġija l-flaxija li niġi nintefa' nfinġi m'għandix regoli. Ġifieri impinġi kif nixtieq u nagħmel dak li nħoss, nimxi b'emozzjoni. Ġeneralment impinġi skont kif kienet il-ġurnata wkoll, ġifieri tiżvoga anke l-kuluri li tuża u l-metodu ta' kif tapplika żeba jekk tapplik ħiex iżjed delikat jew iktar raffa, skont ta' kif tkun il-ġurnata fil-għodu, ġifieri tirrifletti qisu dajer jiġi. Interessanti u hekk jinnota li din l-artista tagħmilha ħafna cartoons li minnhom tara sens ta' arti. Il-kartuż dejjem kien joġbuni, kont impinġi lilhom meta kont żgħira, ġifi dak kienu l-ewwel modelli li kelli biex impinġi. Issa li kbirt inġemma l-linjaturi tal-kartuż u għalija dik hija xi ħaġa taffaxxinani ħafna għax il-pupu il-karattru tal-kartuż dak kien imiġġ dak xi ħadd kien ġej bil-laqis b'linji fuq karta ċatt u din. Issa mbagħad ovvjamlu bil-kompjuter, għax issa ta' dizmin ta' revolvu u dan u jieġi bħala inti taraħ 3D fuq l-isfin u mbagħad li joħorġu dak il-pupu li joqogħdu jipinġu bil-pinzel żej jiġi jiġbaħ eżatt dak l-istampa l-outline li kienu pinġew fil-bidu xi ħadd. Jiġifieri dik għalija jew proċess affaxxinani, napprezzah u għalhekk inġem magħhom daw għax narhom jiġu jixbħu eżatt il-katal-kartons. U dan jena li għal-kartir ta' Disney għax għal-ħagġa li għax bihom u naħseb għam mud bihom għax nibqana l-om ta' kemm ibqgħu jagħmluhom. X'qed tistenna ġewwel minn dan ix-xogħol artistiku li taħdem fih b'entużjażmu? L-arti tiegħi irid noħloq pożittività, irid inħalli marka f'min jara, plus irid nagħti messaġġ ta' pożittività ta' spiritwalità u ta' kalmezza, anke f'ċertu paintings li għandi ta' anke ribellioni li dik hija tajba biex tbiddel għax il-bidla f'ċertu każi jkun hemm bżonn issir. U nixtieq li nkun magħrufa man-nies li mpinġi b'mod ta' dak li qed tara, li tfittex id-dettalji jekk qed tpinġi wiċċ, jekk qed tpinġi figer, jekk qed tpinġi siġra u li toħorġi l-emozzjoni. L-entużjażmu tal-artist ikompli l-saqna aktar minn l-arti.
U għadiet ma' din l-artelwa iħeġġuna aktar biex inħobbu l-wirt nazzjonali. Il-ġimgħa d-dieħla aktar wirt arti u kultura.